Il-Partit Nazzjonalista kellu ppjanat Kunsill Ġenerali fl-istess jum tal-Kongress tal-Partit Laburista, iżda kellu jitħassar. Dan wara li l-manifest elettorali ma tlestix fil-ħin miftiem. Xi ħaġa li waslet għal kritika interna lejn il-kap nazzjonalista Simon Busuttil li mhux biss wera li 4 snin ma kinux biżżejjed biex iħejji għall-elezzjoni ġenerali, iżda wkoll minħabba l-għażla li jagħmel biex jinkiteb dan il-manifest. Fil-fatt, l-għażla ta' Simon Busuttil ilha snin li waqgħet fuq Teresa Komodini Kakija, waħda mid-deputati favoriti tiegħu. L-sibt kellu jsir Kunsill Ġenerali konfermaw l-imkejjen tagħna f'kumitati sezzjonali differenti li aktar kmieni matul il-ġimgħa kellhom indikat biex iħallu s-sibt filgħaxija vojt ħalli jattendu l-Kunsill Ġenerali. L-istess imkejjen qalulna li l-kritika mhux marbuta mal-ħin biss, iżda anke mal-kontenut tal-manifest. Dan wara li fl-ewwel ġimagħtejn ta' kampanja elettorali Simon Busuttil ta' diversi verżjonijiet dwar numru ta' proposti, bħal fil-każ ta' Għawdex, fejn dwar skema ta' 10,000 għal koppji li jmorru jgħixu Għawdex qal li se jagħti dettalji mit-jum wara l-elezzjoni ġenerali. Mhux hekk biss, f'attività politika fix-Xewkija il-Prim Ministru Joseph Muscat innota li 47 mill-100 proposta li ressaq għal Għawdex Simon Busuttil huma jew imwettqa jew diġà qed isir xogħol fuqhom, bħal Creativity Hub fix-Xewkija, l-iskola fir-Raba ta' Għawdex u dar tal-anzjani f'Għajn Silem. Lilin minn Għawdex, Simon Busuttil ħa żbalji bħal tal-housing li qal li se jagħti ċekk meta n-nies diġà sarfuh. Żball ieħor dwar il-pensjonijiet fejn ta' dettalji ħżiena u dwar iċ-ċittadinanza b'investiment illi qal li mhux xogħlu.